Ingħata bidu għal ġuri fil-konfront ta' żagħżugħ ta' 22 sena minn Bormla illi jismu ma jistax ixxandar fuq ordni tal-qorti brabta ma' stupru fost akkużi oħra. L-allegat każ seħħ fl-2019 f'residenza f'Witilajn fejn l-imputat kien jgħix ma' tfajla tiegħu, oħta u omma. Huwa wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih. Fil-qorti preseduta mill-Maġistrat Consuelo Xerri Herrera intqal kif l-imputat kien jagħmel leħen qisu ta' xitan. Waqt l-interrogazzjoni huwa semma li fl-istess residenza kien jinstema' leħen oħxon ta' xitan li kien jordnalu biex isiru l-umiljazzjonijiet sesswali. L-imputat allegatament kien jordna lill-eks tfajla tiegħu, l-oħta u l-omma biex jagħmlu affarijiet kontra r-rieda tagħhom. Isawwathom jaqarhom u jumilhom. L-allegata vittma qalet li l-imputat kien ġela tirrikordja lill-omma u l-missiera jagħmlu s-sess b'ordni ta' xitan. L-om kienet iddaħlet għal kura fl-isptar Monte Carmeli wara li belet ammont sostanzjali ta' pilloli fid-dawl ta' dak li kien qed jiġri d-dar. Oħt la rusa tal-imputat ċedet kif omma kienet mimlija daqqiet tant li, fi kliema, il-kulur ta' ġisimha ġie vjola. Fuq il-pedana ta' xhieda hija qalet li tiftakar l-akkużat jeddet li se jaqtala saqajja u li se jifqa' għajnejn oħta filwaqt li kien iġielhom iwadbu l-affarijiet il-ommhom. Hija xedet ukoll kif meta kienet żgħira, omma kienet tuża l-Ouija board filwaqt li kellha kollezzjoni ta' pupwi li kellhom l-ispirti. Hija żiedet tajt li omma kienet tmur għand is-saħħar u li għamlet magħmul fuq xi nies. Il-pulizija ġiet infurmata b'dawn l-allegati reati minn żewġ social workers.